Fil-bajja tar-Ramla l-Ħamra faqsu 11 il-fekruna oħra wara 62 li faqsu l-ħadd bil-lejl. Dan wara li ftit aktar minn xarejn ilu fekruna tal-ilma baħar telat fuq din il-bajja u biedet il-bajtem. Fuq il-paġna ta' Facebook, Nature Trust spjegat li dawn il-11 il-fekruna żgħira faqsu fil-preżenza ta' volontiri tal-Għaqda kif ukoll uffiċjali tal-ERA. Nature Trust ila dawn l-aħħar ġimgħat lejlu nar tara li dawn il-bajt jibqgħu siguri u ma ssirilhom l-ebda ħsara. Emozjonati b'dak li kienu qed jaraw u ma segwew lil fkieren sakemm waslu fil-baħar u bdew ħajjithom fid-dinja tagħhom. Nature Trust ringrazzjat lil volontiri li raw kif inatfu r-ramel minn sigaretti u ħmiġ ieħor li jintrema b'mod irresponsabbli minn dawk li jżuru l-bajja. Id-dawl ukoll kienu wieħed mill-fatturi li seta' jfixkel it-triq tal-fkieren għall-orizzont fil-waqt li ħsejjes bla bżonn setgħu waslu għal possibilità li fkieren ma jfaqsux. Fil-fatt, il-volontiri li kienu fil-post meta faqsu użaw biss dawl aħmar biex jikkonfermaw li l-fkieren jaslu b'suċċess fil-baħar fil-waqt li jgħoddu kemm faqsu bajt.